L-istorja twila tar-rivista Satar ma żammitx lil dan il-magażin milli jimxi ma' żminijiet. It-tim tagħna ltaqa' ma' Chris Giordano, wieħed mill-edituri tas-Satar, sabiex jitkixxef dwar l-innovazzjoni li lin mid-dera aktar ikkolorita ta' din ir-rivista. Is-Satar beda fl-1971 kien fil-pjanijiet tal-moviment Awmin Letterarju dak iż-żmien. Kien hemm persuni prominenti fid-dinja tal-letteratura Maltija, inkluż nsemmi mqar wieħed il-mibki professur Oliver Friġġieri fost l-ewlenin. Minn hemmhekk beda joħroġ kull xahar, kull xahrejn, fil-bidu ma kienx dejjem l-istess. Imbagħad fl-1976 is-Satar għadda f'idejn l-MUT u baqa' dejjem jikber fil-popolarità fost l-istudenti Maltin, speċjalment dawk li jħobbu l-qari u l-letteratura Maltija u dawn l-affarijiet. Fl-edizzjoni tal-ġodda tas-Satar, l-ewwel nett tajjeb ngħidu huwa wkoll kontinwazzjoni tax-xogħol tajjeb li kien isir qabel, imma fl-istess ħin hemm ċerta arja friska wkoll. Nistgħu nistennew artikli interessanti u informattivi u divertenti wkoll għaliex le, miktubin b'Malti tajjeb, u fl-istess ħin anki b'disin li huwa attraenti għal ġenerazzjonijiet u d-dinja tal-lum. Kif qed ngħidu, l-internet joffri opportunitajiet kbar. Ewlen infosthom huma pereżempju li s-Satar jista' jkun aċċessibbli miegħek il-ħin kollu. Jiġifieri inti tista' taqra anke minn fuq mobile jew tablet, mhux bil-fors iġġor il-ħarġa fiżika f'idejk u jekk insejta ma tistax taqrah. Apparti minn hekk ovvjament l-internet joffri ċerti opportunitajiet bħal l-interattività, pereżempju qed taqra dwar kantant, tista' tafas fuq il-ħolqa u jieħdok mill-ewwel fuq l-artiklu relatat miegħu fuq l-internet. Qegħdin noffru anki files audio, mela inti tista' tisma' is-silta tinqara wkoll, apparti li tara miktuba quddiemek. Opportunitajiet oħrajn bħal dawn. Is-siġra ta' Oliver, Trevor Zara. Darba kien hemm siġra speċjali. Kont tmur tittawlilha filgħodu u ssiba mimlija l-arinċ. Is-Satar dejjem kien u importanti ħafna li jibqa' jikkollabora pratikament ma' kulħadd. Jiġifieri aħna nista' ngħid nikkollaboraw ma' kull min hu interessat fil-qari, fil-Malti, fil-letteratura, fit-tfal. Nikkollaboraw ma' ħafna individwi huma numerużi sew l-individwi li jkunu involuti f'kull ħarġa u anke ma' diversi entitajiet governattivi, kummerċjali u ma' x'inhuma. Ewlenin fosthom pereżempju fost l-entitajiet insemmi l-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu illi appuntu ġib il-qoddim il-qari, tippromovi kitbiet tajbin għall-istudenti u fil-fatt tgħinna ħafna billi tuża pereżempju s-Satar fil-sessjonijiet ta' qari li jkollha u anki billi tippromovi bħala qari tajjeb bil-Malti. Il-qarrejja jistgħu jikkontribwixxu b'diversi modi. L-ewwel qabel kollox l-aqwa mod huwa billi jaċċessawh mill-internet satar.org.mt u jkunu jistgħu jaqrawh minn hemmhekk. Però apparti minn hekk jistgħu jikkollaboraw ukoll billi jgħaddulna l-fehmiet tagħhom li aħna għalina huma importantissimi biex dejjem naraw li qegħdin nolqtu l-gosti tagħhom biex jekk hemm xi ħaġa li tista' ssir aħjar. Ovvjament issir biex nżidu l-interess u nżidu l-imħabba u l-għarfien lejn il-qari u l-letteratura Maltija, anki billi jgħibatulna xi kitbiet li jistgħu jiġu pubblikati fis-Satar u anki għaliex le pereżempju billi jieħdu sehem fil-kompetizzjonijiet li jkun fih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.